Filli kienu jafu biha l-ftit u filli qiegħda fuq fom kulħadd. Din hija l-amyotrophic lateral sclerosis, ALS, magħrufa wkoll bħala motor neuron disease. Din il-marda taffettwa n-nervituri u anke jekk hija marda rari, f'pajjiżna hawn qatt ta' persuni milquta minnha. Persuni li jsibu l-appoġġ tal-Hospice Movement kif spjegat il-manager tas-servizzi tal-kura fi ħdan Hospice Movement Anna Zammit. L-ALS hija marda li taffettwa ċertu nervituri, l-motor neurons, u biż-żmien dak li jkun jiġifieri jkoll effetti varji għax hawn ħafna tipi ta' ALS. Jiġifieri imma taffettwa anke l-mobilità, taffettwa kif dak li jkun jibla, taffettwa l-speech. Iżda hawn kura l din il-marda? Kura s-saċ li jitfejqu qatt m'hawnx, sfortunatament. Min jimrad biha prattikament tittgħix biha għal ħajtek. L-appoġġ offrut itaffi xi ftit mill-piż ta' din il-marda. Ġifieri kemm mill-lat fiżiku ngħinuhom jekk ikun hemm bżonn xi equipment, ħafna drabi jgħinhom ukoll physiotherapy, nofru wkoll anke complementary therapy biex dak li jkun iktar relaxed, speċjalment meta l-mobilità tagħhom tkun batuta. Mbagħad ma rridux ninsew anke mill-aspett emozjonali, jiġifieri għaliex kemm għall-pazjent u kemm għall-familja ikunu qegħdin għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Zammit tispjega kif għand il-Hospice Movement qed imorru madwar 17 il-pazjent li jbatu minn din il-marda. L-etajiet tagħhom ivarjaw bejn l-40 u 60 sena. Anna Zammit tirrakkonta episodju ta' meta l-ALS laqtet persuna ta' età żgħira. Esperjenza meta jkunu għad għandhom it-tfal żgħar, jiġifieri irridu jibqgħu jaraw kif jagħmlu biex jibqgħu fil-ħajja ta' tfal tagħhom, jibqgħu fir-rowl tagħhom ta' missier, jiġifieri fil-familja, però xorta jirnexxielhom. U jekk qabel ftit li xejn konna nafu dwar din il-marda, grazzi għal ALS Ice Bucket Challenge għamet aktar kuxjenza dwar kemm hawn bżonn ta' riċerka biex jinstab fejqan għal din il-marda. Il-Maltin mhux biss ħasbu fl-Assoċjazzjoni Internazzjonali iżda wkoll f'din l-organizzazzjoni li f'pajjiżna tagħmel ħafna ġid. Eżatt, jiena nirringrazzja x'anke daħlu ħafna donations għal hospice u nispera li jibqgħu jitlu għax aħna b'daw id-donazzjonijiet nistgħu nibqgħu nagħtu s-sapport tagħna. Kienet xi ħaġa inizjattiva sabiħa ħafna u minn hawn nixtieq nirringrazzja lkull min ħasem fiha u speċjalment il-kull min tagħna id-donations.